Il-kitba għat-tfal fiha bosta sfidi, imma fiha wkoll sodisfazzjon, kif jista' jgħidilna Stephen Lugermo. It-tim tal-Sinna ltaqa' ma' Stephen sabiex jaqsam magħna l-proċess tal-kitba li għaddi minnu u għaw jikteb għal-qarrejja żgħar. Hija storja ħelwa li marbuta ma' dan Liam, tfajjel xkejken li jkun imdejjaq speċi u rrabjat minħabba li it-tim tal-futbol sħabu tat-tim tal-futbol ħallewh barra mit-tim. U allura jmur biex jisu jisfoga ftit u jmur fej il-baħar u waqt li jkun qiegħed hemm jara dan il-fliexkun li fih xi karta ġo fih u jiġbru u joħroġ minnu jsib dan il-messaġġ u jkun messaġġ mingħand Tony. It-triton, wieħed mit-tritoni tal-Funtana, li jkun ħarab minn fuq il-Funtana u ħalla allura żewġ tritoni l-oħra jżommu il-plattin biex imur x'imkien ieħor. Tony jaqra din littra, Liam jaqra din littra u jmor u jiltaqgħu. U l-bqija tal-ktieb mbagħad inħalli f'idejkom. Malli ħarġu mill-ilma lemaħ ġo fih karta mitwija. B'kurżità fetaħ id-tapp u ġibet il-karta bil-mod. Madamx manduna li kienet ittra. Eżis, ma niflaħx aktar, ejjejt. Fitxu ejjew fl-ar imwerrab. Niltaqgħu hemm, narakom. Bil-karta ftit imxarba, il-firma ma kienx tidher. Liam qara littra xi darbtejn oħra u ħares madwaru. Fuq il-bajja ma kien hemm ħadd. Xi ħadd kellu ftit jiċċajta ħaseb bid-daħqa. Kellu ġen biex imur jgħid lil tad-darb dak li sab. Id-dwejjaq ta' ftit qabel kien tar mar-rieħ. Naħseb l-ikbar sfidi huma l-ewwel nett il-fatt li tidħol f'moħħ it-tfal, hija xi ħaġa mhix faċli għall-adulti ovvjament. U allura trid iżżomm anke f'moħħok meta tikteb iżżomm f'moħħok li tikteb fil-qosor, titiżomm l-istorja fil-qosor, għandek bidu tmiem imma titiżomma fil-qosor, tittuża vokabolarju li huwa maħsub għat-tfal. Fl-istess ħin anke titiżomm f'moħħok ix-xeni li ħajidru peress li mbagħad wara ħajkun hemm illustratur li ħajpinġi dawk ix-xeni. Allura jisek tibnieh xena f'moħħok. Jisek qed tibni film qasir. Mbagħad is-sodisfazzjon dan huwa ktieb li maħruġ anke mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, allura isib ruħu fl-iskejjel primarji, fil-libreriji tal-iskejjel primarji, u allura s-sodisfazzjon huwa li tara studenti jaqraw dan il-ktieb, jieħdu gost bih, anke kelli okkażjoni nżur xi skejjel u narhom jaqraw u anke tara l-karattru li tkun ħalomt f'moħħok speċi jieħdu l-ħajja f'idejn it-tfal. Malli wasal id-dar, baqa' dieħel dritt fil-kċina. Ma beda jgħajjat waqt li jxejjer littra fidu. Ara x'sibt fil-baħar. Ħadd ma wieġbu. Ommu u ħutu kienu ċċassati jħarsu lejn it-television. Oħtu Ruth għamlitlu sinjal biex jiskot u reġgħet tefgħet ħarsita fuq l-iskrin. Liam għamel bħala. Infakkarkom li ninsabu f'xandira diretta mill-Belt Valletta fejn dalgħodu n-nies sabu qudiemhom xena li żgur qatt ma stennew, kien qed jgħid il-leħen tal-ġurnalist. Fil-pront ix-xena nbidlet u Liam ara fil-Funtana tat-Tritoni fid-daħla tal-belt. Imma stenna ftit. Illum kellha xi ħaġa nieqsa. Wieħed mit-tliet tritoni ma kienx hemm u l-plattin tal-wiċċ kien maqlub fuq naħa waħda. X'waħda din? Għajjat mistaġeb Liam u nxteħet ma' ġenb oħtu isegwi l-aħbarijiet. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.